U allura mbagħad ġie merfuh u poġġew ġo tebut taż-żingu li ġie siġillat u timbrat mit-timbru tal-provinċja tal-Kapuċini u tal-Isqof ta' Djoċesi ta' Għawdex u poġġew ġo urna tal-injam li llum għadha wieħed jista' jara meta jiġi l-kanniri hawnhekk tagħna u jitlob fil-preżenza tiegħu. Matul dan iż-żmien in-nies baqgħu jiġu jitwalbu u jirrakkontaw il-grazzi li għalaw b'interċessjoni tas-Serf Talla fra Paskal. Illum il-ġurnata fil-fatti fal-irġew wieħed għadu jista' jiġi jitlob hemm fuq il-qabar ta' Fra Paskal u jekk xi ħadd huwa interessat li anke jiġi jitlob l-interċessjoni ta' Fra Paskal, x'għandu jagħmel? Iva, jiġu diversi nies kemm minn Għawdex, anki minn Malta ġili jkun hawn pellegrinaġġi li jiġu Malta jinvistaw il-Madonna u anki jinvistaw il-Krista ta' Fra Paskal biex jirringrazzjaw ħaj grazzi li qalaw. Naturalment barra s-santi ta' Fra Paskal għandna wkoll il-ktieb dwar il-ħajja tiegħu li ġie ppubblikat fil-1999 u ktieb sabiħ ħafna hekk maktub mod ħafif, però jtina informazzjoni u għedja sabiħa ta' dana is-Serf Talla Fra Paskal dwar il-virtujiet, il-ħajja ta' talb, ta' penitenza li kien jgħix. Nirringrazzjaw kemm tal-interventi jekk għaliex serna ħin biex minn ftit ieħor niftħu anke linja telefonati. Grazzi ta' dan it-tarif siwi li tajtna u anke nitlob is-semmi anke jitolbu għal Fallerġew f'dan ix-xogħol li huwa għandu li jikkoordina din id-devozzjoni lejn Fra Paskal. Ma nafx jekk rix tagħti l-aħħar messaġġ tiegħek Fallerġew. Jiena nirringrazzjakom ħafna ta' din l-opportunità li tajtuna u nixtieq li anke daw kollha li jaraw xi grazzja hekk bl-interċessjoni ta' Fra Paskal jirrapportaw lilna hawnhekk fil-kunvent tagħna tal-Kapuċini Għawdex u l-kodba dwar il-ħajja tiegħu jistgħu jinkisbu wkoll anke mill-kunvent tal-Kapuċini l-Furjana. Nirringrazzjawk Fallerġew. Grazzi tal-intervent tiegħek. Kienet opportunità sabiħa li smajna anke għalija wieħed minn ħuti fil-fraternità tagħna Franġiskana Kapuċina fuq bniedem li għex u talab ħafna n-nies u din hija ħafna importanti. Forsi f'dinja fejn aħna l-kull kemm aħna għandna ħafna x'namlu u fejn li tgħin b'mod idejk fil-konkret huwa ħafna enfasizzat, forsi li wieħed qatt ħajtu biex jitlob għall-oħrajn xi kultant narawha illi m'għandix sens. Però huwa ħafna importanti ħuti li aħna rridu nieqfu u nitalmu kif nibdew nitolbu għall-oħrajn. Nitolbu għall-oħrajn ifisser li aħna nkunu qegħdin inħobbuhom. Li nitolbu għall-oħrajn ifisser li aħna nkunu qegħdin naqdu anke d-dmirijiet tagħna bħala nsara. Tantu hekk li Alla l-imbierek isejjaħ uħud illi jagħtihom dil-karizma ta' interċessjoni b'mod partikolari bħalma ngħidu aħna ħudna s-sorijiet fil-klawsura u l-patrijiet. Ekku rridx nixtieq nagħmel appell hekk hemm sabiħ li għandna bżonn niskopru mill-ġdid id-don tal-interċessjoni. Nixtieq indirizza b'mod partikolari lis-saċerdoti reliġjużi f'dal-mument. Hekk aħna l-mulej sejħinna biex inkunu tiegħu b'mod speċjali u tal-Knisja b'mod speċjali u tal-poplu Talla b'mod speċjali. Ma nistawx aħna ma neħdux id-batija tal-bniedem u d-Alla u ma nistawx ma nġibux il-Alla fid-batija tal-bniedem. Kemm għandna bżonn niskuprek fil-komunitajiet reliġjużi tagħna dan il-bżonn nitolbu għal xulxin u li nqattaw ħin ninterċedu għal poplu Talla. U tajb importanti ħafna li aħna ngħidu ma kif għandna ninterċedu. Importanti ħafna ħut li aħna sanġagbu jidinna ma tkomx ma taqlawx għax titolbu ħażin. Allura irrid jgħidilna tanġabu b'xi mod li hemm mod kif titlob tajjeb biex taqla. U ma nixtieqx naħli dal-programm jgħaddimna ma naqsam ftit sibijiet magħkom li verament nikbru f'din ħaġa. U dan nagħmlu stess ibbażat fuq il-kelma Alla Ġesu li jgħidilna illi jeħtieġ li nitolbu f'ismu. Kull ma titolbu l-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Però xi tfisser li titlob f'isem Ġesu? Isem Ġesu mhuwiex xi magic word, mhuwiex xi formula li aħna nagħmlu talba u ngħidu dan nitolbuh f'ismek. Mixi talba maġika, pero li nitolbu f'isem Ġesu ġejja mill-frott tal-aqda tagħna sħiħa fl-Ispirtu Santu ma' Ġesu permezz tal-Mamudija. Fil-Mamudija aħna sirna ħaġa waħda ma' Ġesu. U allura nitolbu f'isem Ġesu jfisser li aħna nitolbu fil-moħħ u fil-qalb ta' Kristu. Ifisser li nkunu ngħixu ħajja ta' grazzja. Ifisser li nkunu il-bot midnub. Li nitolbu f'isem Ġesu ifisser li nitolbu fil-persuna ta' Ġesu. Dan jfisser ħuti u din hija vera.
li meta Alla l-missier ħares lina fina jsib il-Ġesu illi jitlob, fina jsib li aħna muqdin ħaġa waħda ma' Ġesu dak li qalilna u għaddilja u aħna l-frijej. San Pawlu mbagħad ikompli jgħidilna li t-talb tagħna rid ikun fl-Ispirtu Santu u rrid inħallu l-Ispirtu Santu jitlob fina. U l-Ispirtu ħafna drabi meta aħna nkunu sensittivi għal-preżenza tiegħu fis-skiet fil-qalb tagħna fit-talb. Ninnutaw li huwa jnibbaħna, immexxi l-qalb tagħna lejn xiex u għal min aħna għandna nitolbu. Ġesu jgħidilna li għandna bżonn nitolbu wkoll meta ninterċedu flimkien bħala Knisja. U jgħidilna fejn 2 jew 3 miġbura f'ismi jiena qiegħed fostkom. Ġesu jkompli jgħidilna li jekk 2 minnkom fuq l-art tiftehmu fuq xi ħaġa u dduru lejn missierkom tas-sema kunu ċerti li taqlawha. U allura kemm għandna bżonn ħuti li nitalmu nitolbu flimkien li naqblu fuq dak li qegħdin nitolbu. Għax Alla qiegħed fejn hemm l-unità. U hawnhekk forsi tajjeb li wieħed jifhem li ħtieġi jekk anke l-bżonn u kif għandna nifhmu meta aħna nitolbu l-interċessjoni tal-qaddisin jew persuni li jgħixu bħajja qaddisa bħal każ ta' Fra Baskali li smajna f'dan l-intervent ma' Father Joe Libreri. Jew anke meta nitolbu l-Madonna biex titlob għalina. Hija f'di dimensjoni ta' Knisja li nistgħu nifhmu hekk il-qawwa tat-talb tal-qaddisin. Ħafna drabi aħna ngħidu hekk mod popolari għax dawk qegħdin eqreb lejn Alla. Però ħuti din mhijiex eżatta kompletament u nixtieqkom tifhmu dil ħaġa. Għaliex? Għaliex l-interċessjoni tal-qaddisin mhijiex bħal meta int għandek bżonn pjaċir minn xi ħadd kbir u importanti u hemm xi ħadd qrib tiegħu li jistieqlalek dil-grazzja minn għandu mhijiex hekk. Imma huma qegħdin qrib Alla fis-sens li huma perfetti issa fl-imħabba. Għaliex ħuti aħna bħala nsara hija l-imħabba li tittaqqadna biex nitolbu flimkien. Jekk it-talb tagħna mhux immotivat mill-imħabba, allura ma nistgħu qatt ikollna interċessjoni. U l-qaddisin jistgħu jitolbu għalina b'mod perfett għaliex issa jħobbuna b'mod perfett fl-imħabba tagħha. U minn aktar minn Marija iħobbna bl-istess imħabba ta' Ġesu u għalhekk il-qawwa tagħhom hija qawwija quddiem Alla. Il-kelma tagħha teġġiġna wkoll biex nitolbu bil-fidi illi meta nitolbu xi ħaġa ma nitħasbux. U mhux biss għandna nistennew illi l-mulej ikun se jagħtina dak nitolbuh jekk nitolbu skont ir-rida tiegħu. U anke San Pawl ħeġġiġna biex nitolbu b'mod perseveranti li ma naqtawx qalbna mhix xi talba ta' xi darba. U għalhekk għandna niddedikaw ħin importanti fit-talb tagħna li aħna nitolbu għall-oħrajn, li aħna ninterċedu għall-oħrajn. U maqut mat-talb għandu jkun hemm anke s-sawm flimkien li noffru d-batijiet tagħna. U allura kemm hu sabiħ fil-waqt li aħna nħallu l-Alla jfarraġna, aħna wkoll nitalmu kif infarġu l-xulxin billi nitolbu għal xulxin u noffru d-batijiet tagħna għal xulxin. U l-qofol ta' dan kollu iseħħ kollu fl-Ewkaristija li tiġbor dan kollox. Hello. Hello. Hello, nsalmulek. Nsalmilkom. Il-paċi miegħek. Marija Farrugia jiena. Paċi miegħek Marija. Stat nitkellem ftit fuq l-interċessjoni. Għajdilna Marija. Għaliex jiena mill-esperjenza tiegħi tat-talb quddiem l-Ewkaristija il-mulej għallimni ħafna li nitlob ħafna l-oħrajn, tant li nħoss li għamilni mamma ta' ħafna tfal u nitlob ħafna l-oħrajn. Kif tagħmel dan it-talb tiegħek ta' interċessjoni, Marija, forsi anke min qed jista' jitgħallem ukoll kif jitlob għall-oħrajn? Jiena nitlob ħafna l-ewwel nett għall-Knisja, ġifieri l-Papa, il-kardinali, l-isfijiet u s-saċerdoti u reliġjużi u seminaristi u djakni mad-dinja kollha. U nitlob ukoll għal dawk in-nies li l-mulej laqani magħhom fil-ħajja tiegħi u dawk li irid ilaqani magħhom u dawk li talbuni biex nitlob għalihom, dawk li għandhom bżonn it-talb tiegħi u dawk li jiena obbligat nitlob għalihom u jinħossni meta niltaqa' ma' nies hekk inkun diġà ħabbejthom u hekk tani ħafna mħabba biex nitlob għal ħadd ieħor.
Nirringrazzjawk Marija ta' dan l-intervent tiegħek u hekk issemmija ħeġġiġkom minn dak li qasmet din oħtna magħna kemm importanti li l-qalba tat-talb tal-interċessjoni hija l-imħabba u aktar ma nħobbu l-mulej aktar jiftinna qalbna u allura nkunu nistgħu nitolbu għal ħafna aktar nies. Nirringrazzjawk Marija tal-intervent tiegħek. Grazzi u prosit Thank you. tal-programm. Grazie, nsalmulek miegħek ukoll.